L-4 filgħodu fir-Raba ta' Għawdex sar il-funeral li fih ġiet iċċelebrata l-ħajja ta' 4 persuni minn Malta wara li ħadd m'għamlilhom funeral. Dan wara li ebda individwu ma resaq il-qudiem biex jieħu ħsieb id-difna tagħhom. Il-funeral sar fil-Bażilika ta' San Ġorġ li għażlet li tidħol għal din l-ispiża u toffri li ġib lill-mejtin minn Malta tagħmilhom quddiesa u tidfinhom fl-oqbra tal-parroċċa fiċ-ċimiterju ta' Santa Marija fil-limiti tax-Xewkija. Bosta Għawċin u anke Maltin imlew il-Knisja Ġorġjana għal din l-okkażjoni li fija ħadu sem għad sabiħ ta' saċerdoti imexxija mill-Arċipriet tal-Parroċċa Don Joseph Kurmi bis-sem tal-Kor Parrokjali. L-Arċipriet Don Joseph Kurmi saħaq illi ma kienx faċli li tasal biex tagħmel din l-okkażjoni u saħaq illi issa li sar dan il-pass it-triqja miftuħa għal parroċċi oħra li jiddeċiedu li jagħmlu l-istess jekk qatt tinqala l-ħtiġa. L-4 persuni li sar il-funeral tagħhom kienu Raymond Balzan, Anthony Borch, Valerie Jean Austin u Albert Tanti.